F'dibattitu fil-Parlament Ewropew l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard appella lill-Unjoni Ewropea biex tkun konsistenti fil-mod kif titratta il-konflitti globali waqt li insista li d-diplomazija tibqa' l-aktar għodda effettiva għal paċi dejjemi. Bħala Viċi President tad-Delegazzjoni Ewropea għall-Iran, Attard saq li biex tkun kredibbli l-Unjoni Ewropea trid tapplika l-prinċipji tagħha b'mod konsistenti, mhux b'mod selettiv skont l-interessi ġeopolitiċi. Attard għalhekk insista li kwalunkwe pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea trid tkun ħilsa minn standards doppji. L-Europarlamentari Laburista tkellem ukoll fuq il-bżonn li d-diplomazija tibqa' fiċ-ċentru tal-isforzi Ewropej għal paċi. F'dan il-kuntest Dr. Attard ikkonkluda li filwaqt li sanzjonijiet jibqgħu meħtieġa m'għandhomx jintużaw f'iżolament. Id-diplomazija anke fl-aktar ċirkostanzi diffiċli tibqa' l-aktar triq b'saħħitha għal paċi dejjemi fil-Lvant Nofsani u lilin.